a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Jisimni Father Carlo Calleja, involut fil-formazzjoni tas-seminaristi fis-seminarju tal-Arċisqof bħala viċi rettur, kif ukoll nagħllem teoloġija morali l-Università involut ukoll fil-parroċċja ta' Stella Maris. L-għodwa tajba u nistidinkom biex nitolbu flimkien din il-qoddisa fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-mħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Meta ngħaddu minn sitwazzjoni ta' inġustizzja, inħossu li d-dinjeta tagħna mhix qed tkun irrispettata, inħossu li anki ir-relazzjonijiet tagħna mal-oħrajn jispiċċaw, inħossu wkoll li s-soċjetà kollha kemm hi tmur lura. San Pawl illum fl-ewwel qari fl-ittra tiegħu lill-Knisja ta' Korintu jitkellem propju fuq hekk. Jitkellem fuq sitwazzjonijiet ta' inġustizzji li xi drabi aħna stess inwettqu ma' ħaddieħor meta nippruvaw nużaw lil ħaddieħor, meta nippruvaw nabbużaw minn ħaddieħor, meta nippruvaw aħna b'xi mod jew ieħor napprofittaw mill-persuni l-oħra. Imma mbagħad ifakkarna illi aħna lkoll għandna din il-ħajja ġdida li ġabilna Ġesu. U għalhekk għandna fina dan l-Ispirtu ta' Alla illi jifridna minn dak kollu illi iġelna nkunu inġusti biex inkunu nistgħu nilqu u ngħixu tas-sew bħala ulied maħbubin ta' Alla. Fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ejjew narfu nuqqasijiet tagħna l-aktar dawk id-drabi meta aħna mexniex verament ulied maħbubin ta' Alla u nitolbu lil mulej maħfra tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil, u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marja dejn Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l qudiem dak li hu tajjeb fina u tħarissunna bit-ħabrik tagħna bla għeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħixu jissaltan, flimkien mal-Ispiritu Santu, Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, hemm xi ħadd fostkom li meta jkollu xi jgħid ma' ħadd ieħor għandu l-ħila jfittex il-ġustizzja għand il-pagani u mhux għand il-qaddisin? Jaqgħu ma tafux li l-qaddisin qatt jagħmlu ħaq mid-dinja. U jekk id-dinja qatt trid isir ilha ħaq minnkom, ma jxirkomx intom tagħmlu ħaq minn ħwejjeġ ta' xejn?
Ma tafux li aħna qed nagħmlu ħaq mill-anġli? Kemm iktar mela mill-ħwejjeġ ta' din il-ħajja? Mela, meta intkom ikolkom xi tajdu bejnietkom fuq ħwejjeġ ta' din il-ħajja, tqedux imħalfin lil dawk li huma mistmerra mill-Knisja. Dan qed ngħidu għall-mistħija tagħkom. Jaqgħu m'għandkomx fostkom xi ħadd taref li jista' jagħmel ħaq bejn l-aħwa. Imma l-aħwa jħarku l-xulxin. U dan qudiem il-pagani. U mhux ġa nuqqas għalikom li jkollkom kawżi bejnietkom. Lala ma sofrux l-inġustizzja. Lala ma tażlux li tħallu minn ħaraq bikom. Mhux dan biss, imma l-inġustizzja tagħmluha għandhom stess. U tqarqu bl-oħrajn. U dan lil-ħudkom. Ma tafux li l-inġusti ma jirtuwiex is-saltna ta' Alla. La titqarqux, la żinja, la idolatri, la adulteri, la effeminati, la omosessuali, la ħallelin, la rajba, la skaren, la qassiesa fuq in-nies, la ħattafa, l-ebda minn dawn ma jirtnu s-saltna ta' Alla. U minn dawn kienu xi wħud minnkom. Imma issa tnaddaftu, tqaddistu u ġejtu ġustifikati f'isem Sidna Ġesu Kristu u fl-Ispiritu ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Flimkien? Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għandu lil-mulej għanja ġdida. Fil-ġemma ta' ħbiebu, tifħir tiegħu. Ħajjifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew l-Sion bis-sultan tagħhom. Flimkien? Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu, bid-daq ta' tambur ta' ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ il-fqajrin bir-rebħa. Flimkien? Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom. Dan u ġieħ għal-ħbieb tiegħu kollha. Flimkien? Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Jiena żilt lilkom, jgħid il-mulej, u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa'. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Mela darba fost l-oħrajn, Ġesu ħareġ lejn l-oljiet biex jitlob u għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ, sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmih Pietru u Ħindri, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Tumas, Mattew, Ġagbu ta' Alfew, xmun li mħeġġeġ, Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad ittradih. Imbagħad niżel magħhom u waqaf wita flimkien ma' kottra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija ta' Ġerusalemm u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirti mniġsa kien ifiq. U l-kotra kienet tfittex li tmissu, għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Nandi nuqqas naqra kbir, ħafna. Nuqqasijiet imma wieħed minnhom u li għandi tendenza li insiba diffiċli biex niftakar l-ismijiet ta' dak li jkun. U għalhekk kont ftit sorpriż meta kien hemm grupp ta' żgħażagħ u kien hemm persuna f'dan il-grupp ta' żgħażagħ li ġiet fittixni u qalt li darba minnhom grazzi talli sejjaħt li bismi.
U fil-fatt kont għamilt sforz partikolari niftakar biex il-membri ta' dak il-grupp nipprova niftakar ftit iktar isimhom. Imma il-fatt li sejjaħtilha bisimha ifisser li ħasset li mhix sempliċiment numru ieħor fil-grupp. Ħasset li hija persuna unika li għandha post speċjali u uniku f'dan il-grupp. U għalhekk il-klim ta' din il-persuna għenitni nifhem ftit iktar l-Evanġelju li qed naqraw illum, Evanġelju li aħna imdorin ħafna nisimgħu dwar is-sejħa tal-Apostli. Minn dakinhar bdejt nara din il-ġrajja ta' Ġesu f'dawl ġdid. Wara lejl jitlob fuq għolja, Ġesu isejjaħ lejh id-dixxipli u għalhekk dixxipli huma dawk li jisimgħu u jitalmu, dik li tfisser il-kelma dixxipli, u minnhom jażel dawn it-12 apostlu. Il-kelma apostlu jfisser wieħed li huwa mibgħut. U għalhekk għandna Ġesu hawnhekk li qiegħed joħloq komunità ġdida. Mhux aktar dawk it-12 il-patriarka tal-poplu ta' Iżrael, imma issa dan il-poplu l-ġdid illi qiegħed joħloq Ġesu, din il-komunità l-ġdida, magħmula minn dawn il-persuni li huwa jsejħilhom bisimhom. Għażilhom mhux għax kienu xi nies aktar qaddisin minn ħaddieħor, nafu li l-kol kemm huma kienu midinbin, lanqas għax kienu aktar orrif minn ħaddieħor kienu nies sempliċi ħafna. Imma għażilhom proprju għaliex iħobbhom. Niftakru anki f'dik l-espressjoni ġvera li il-Papa Franġisku juża għal-missjoni tiegħu stess meħuda minn Beatu Beda. Waqt li ħares leħ u bil-ħniena huwa sejjaħlu. Huwa b'dan il-mod illi Ġesu jsejjaħ lil kull wieħed waħda minna. Isejħilna bisimna, dak li sem uniku, li jfisser ukoll relazzjoni personali, mhux folla jew numru, imma identità unika. Din il-komunità aħna nsejħula Knisja, fejn il-kol kemm aħna għandna il-post uniku tagħna. Li fiha nipparteċipaw b'mod attiv, mhux b'mod passiv, daqs li kieku aħna sempliċiment konsumaturi biex ngħidlek tas-sagramenti, imma parteċipanti attivi fis-sagramenti. U bekk aħna nkomplu insawru dan il-ġisem ta' Kristu. Meta nibdew verament narfu dan il-post speċjali u uniku li l-kull kemm aħna kull wieħed waħda minna għandna fil-Knisja li huwa wkoll frott tal-identità personali tagħna li ħadd ma jista' joħodunna. Dak li huwa frott ukoll tal-istorja tagħna. Il-mod kif aħna nirrispondu għal dak kollu li Alla poġġa fil-qalb tagħna, għas-sabiħ u tajjeb kollu li huwa poġġa fil-ħajja tagħna. U bekk jekk iridu nkunu tassew persuni awtentiċi, imbagħad verament il-Knisja tkun tista' tiffjorixxi. Għax ma tkun sempliċiment għażla ta' karriera li jiena nagħmel jew vacancy li jien irid nimla, imma post f'din il-komunità li aħna nsejħula Knisja fejn aħna l-koll msejħin biex inkunu verament aħna. Bid-doni tagħna u bid-doni u bir-responsabiltajiet differenti tagħna. Dan naraw anki b'mod partikolari fis-seminarju meta jiġu dawn il-ġuventur ifittxu dejjem aktar xi jrid jitgħallem minnhom għaliex jarfu illi huma jħarsu lejn l-istorja tal-ħajja tagħhom, jaraw il-mod sabiħ kif Alla ħadem magħhom u jħossu li huma jixtiequ jirrispondu b'mod sħiħ u awtentiku. U jsibu li dan il-mod jixtiequ jagħmluh billi jagħtu l-ħajja tagħhom b'mod sħiħ. U l-istess id-diversi persuni li anki jekk is-sejħa tagħhom mhijiex li jkunu saċerdoti, jarfu li fil-Knisja wkoll għandhom post uniku li huma jistgħu jimlewh billi jirrispondu b'imħabba għal din l-imħabba kbira li huma rċevew. U mbagħad hemm dik il-kelma din ir-referenza għal qawwa li toħroġ minn Ġesu. Is-soċjetà tal-lum forsi aktar titkellem fuq poter, li aħna neżerċitaw il-poter tagħna ma' xulxin b'modi differenti, imma
Ġesu minflok juża din il-qawwa, hija qawwa li tfejjaq. Permezz ta' dik il-kelma li tista' tfejjaq, permezz ta' dak il-ġest li jista' jġib ħajja flok li joħnoq, permezz ta' dak anki sempliċiment ħarsa li tgħin il-persuna l-oħra tiffjorixxi minflok ma tingħalaq fiha nfisha. Ejjew nitolbu biex aħna nħallu din il-kelma tidħol fil-qalb tagħna, inħalluha wkoll tieħu l-eruq u tagħti il-frott biex tkun tista' tagħti l-ħajja lilna u lill-persuni wkoll ta' madwarna. Imdawlin mill-kelma ta' Alla. Ejjew issa nduru lejn missierna tas-sema u nitolbuh jisma' dawn it-talbit tagħna. Nitolbu l-ewwel net tal-Knisja, din il-komunità ta' persuni mamdin, mifruxin madwar id-dinja, nitolbu wkoll b'mod partikolari għall-Papa waqt li qiegħed fuq dan il-vjaġġ apostoliku illum f'Timor tal-Lvant biex ikompli ikun strument ta' Alla u jwassal il-Knisja tiegħu lejn dawn il-popli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu b'mod partikolari għal dawk kollha li għaddejn minn momenti diffiċli li qegħdin iħabtu wiċċhom ma' sfidi fil-ħajja personali tagħhom, kemm fuq livell personali ta' saħħa, mentali jew fiżiku, jew nkella fuq livell soċjali, jew nkella minħabba diversi sitwazzjonijiet fir-relazzjoni tagħhom li huma għaddejjin minnhom biex il-mulej bagħtilhom persuni li jfakruhom li huma mhumiex waħedhom f'dawn il-momenti, imma li qegħdin ikunu akkumpanjati mill-imħabba u l-ħniena ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew inkomplu nitolbu għal aktar vokazzjonijiet. Vokazzjonijiet tal-ħajja saċerdotali, vokazzjonijiet tal-ħajja reliġjuża, irġiel u nisa, vokazzjoni għal ħajja miż-żewġa nisranija u l-vokazzjoni ta' dawk li jiddeċidu illi ma jiżżewġux biex jiddedikaw il-ħajja kollha tagħhom biex jaqdu lil Alla fil-poplu tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fis-skit ta' qalbna nresqu wkoll it-tal personali tagħna. Ilqa' missier Qaddiż dawn it-talbit tagħna u għamel li x-xewqat tagħna ikunu dejjem ħaġa waħda max-xewqat tiegħek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Tiegħu nitolbu sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru Qaddiż bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddiż, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna.
Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, b'fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sieħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Ożanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qudusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kullu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u noddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lina li neħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mqaddsa u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa flimkien bħala familja waħda nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
danu l-ħaruf talla, danu li neħi id-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti timla l-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni hekk kbar mogħtija lilna minn ibnek il-Għażiż aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jbirikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-lum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla għaddejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'aqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom.
Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej hija tisejħilhom għal din il-ħajja partikolari jew din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna u qafmana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-erewħ kollha, speċjalment il dawk li għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru ta' dbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Wala daħalniex fit-tiġrib, steħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek.
Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru ta' dbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawha. Missirna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, wala daħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrina dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn taħlina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru ta' dbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, wala daħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitimbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kim birkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kim birkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi sal-knatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fi tiġrib, steħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi sal-knatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fi tiġrib, steħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kim birkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kim birkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kim birkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kim birkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kim birkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twelet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Salve Regina, slima lik Sultana, Om ta' ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina. U urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fi tiġrib, nisteħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kim birkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistru fis-slim. amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu ilqa' talb tagħna, Missier Eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja, Om il-ħnina, itlob għalina, Om tal-Grazzja t'Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kowba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina,
Faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-appostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbirek Alla, imbirek l-issem imqaddes tiegħu,
Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbir Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.